Lura l-programm Kalamita mill-ġdid nerġgħu insellmu lit-telespettaturi li bħalissa forsi għadhom kemm inaqdu magħna b'dik id-daqsxejn ta' tej jew kafè li tieħdu wara nofsinhar u nilqakom għal kumplament tal-programm tagħna tal-lum. Aktar mistiedna waqt il-programm u bi pjaċir nistieden issa lil Kejn Said illi ġej mill-Fondazzjoni Lob responsabbli fil-fatt huwa il-manager tal-komunikazzjoni u għandna xi mistoqsijiet u domandi l-ewwel net nirringrazzjak Kejn talli rġgħet qed magħna għall-programm mhix l-ewwel darba li ġejt fil-programm tagħna. L-ewwel darba nsellimlek Veronika u nsellim lit-telespettaturi kollha. Mela għaliex l-screen time fosthom lob virtwali eċċessiv jista' ma jkunx tajjeb għal saħħet u liedna għaliex illum jitkellmu ħafna fuq manka fuq il-laptops fuq il-mobile biex ma nħalluhomx ħafna għaliex mhuwiex daqshekk. Mela, ħalli nibdew billi nagħtu definizzjoni tal-kelma screen time. Mela screen time għandek dik l-attività kollha biex nfehmu lill-pubbliku hemm barra quddiem l-iskrin. Issa jkunx quddiem screen ta' laptop, televiżjoni, mobile phone, you name it. Dik l-attività jekkux fi sfond ta' edukazzjoni jew inkella fi sfond ta' divertiment, dik l-attività taqa' taħt l-umbrella ta' screen time. Issa hawnhekk aħna qegħdin nitkellmu fuq il-lob virtwali, bl-Ingliż aħna nsejħulu console gaming, li tant huwa popolari kemm maż-żgħar tagħna, kemm maż-żgħażagħ, adulti u anke anzjani llum il-ġurnata. Vera. Ekku. Bħal kollox għandek il-pożittiv u għandek il-negattiv. Meta inħarsu lejn il-lob virtwali speċjalment fit-tfal tagħna, importanti li nżommu għajnejna miftuħin, Veronika. Għajnejna miftuħin għal ċertu reperkussjonijiet. Noqogħdu attenti għaliex għax l-attività tal-lob virtwali tista' tibda tieħu post il-xogħol tal-iskola pereżempju, il-qari u l-istudju. Jista' jibda jieħu post ukoll l-interazzjonijiet soċjali ta' tfal tagħna ma' sħabhom fid-dinja barra. Jista' wkoll jibda jieħu post l-interazzjonijiet mal-familja. Jiġifieri hemmhekk tajjeb li nżommu għajnejna miftuħin u nkunu konxji biex kemm jista' jkun it-tfal tagħna tal-attività ma jitfawiex post numru wieħed fil-ħajja soċjali tagħhom, fil-ħajja professjonali ta' studju tagħhom. Irridu noqogħdu attenti wkoll Veronika li it-tfal tagħna ma jaljenawx lilhom infushom mid-dinja reali. Qed tgħid xi ħaġa verament tajba, però illum il-ġurnata verament saret diffiċli illi jkollok tfal minn età anke żgħira ta' 4 years qed ngħid ta' 4 snin, 5 snin, illi ma jkunux iridu dawk il-ftit minuti jew forsi ejja ngħidu minuti għaliex hawn minħallihom anke sigħat bil-laptop jew inkella bil-iPhone jew mobile phone f'idejhom biex jaraw jew xi logħba jew xi daw l-lob li jħobbu jaraw, jew tat-toys, ġifiri hija impossibbli ħafna wkoll imbagħad il-ħin limitu li tihom għax once li tgħidilhom il-ħin għadda ma jridu bl-ebda ma titilqu minn hija diffiċli kemm hija diffiċli taqlaħħom minn quddiem dak l-iskrin ngħidu kif inhi. L-importanti imma li jkun hemm il-bilanċ, aħna hawnhekk maħniex qegħdin ngħidu li ma tagħtihulux il-ħin quddiem l-iskrin, imma jrid ikun hemm bilanċ. Għaliex kif kont qed ngħid, jekk ikun hemm l-eċċessività, dik il-ħażin Veronika, l-eċċessività, meta il-bilanċ jiżgarra u ma jibqax ikun hemm kontrolli, hemmhekk it-tifel jew it-tifla tista' tibda taljena ruħha mid-dinja reali. Xiġifieri attività oħra li taqa' taħt l-umbrella ta' screen time hija s-social media. Illum il-ġurnata tfal tagħna kapaċi jibdew jemmnu f'norma li ma tkunx veritiera, pereżempju norma ta' sbuħija. Għaliex jiena m'għandix l-istess fiżiċjalità ta' persuna oħra. Jiġifieri barra mill-aljenazzjoni irridu noqogħdu attenti wkoll fuq dak li bl-Ingliż nsejħulu overexposure. Stimular żejjed tal-moħħ u anke tal-għajn. Meta t-tfal tagħna u anke aħna Veronika inqattaw eċċessività ta' ħin quddiem screen jista' jkun hemm reperkussjonijiet fuq is-saħħa fiżika tagħna. Ikonna uġieħ ta' ras, għajnejn ħomor, nuqqas ta' rqat.
Jiġifieri, jekk nżommu l-screen time f'bilanċ, l-lob virtwali f'bilanċ, issa hawnhekk ħanilagħba daqsxejn tal-avukat tax-xitan Veronika, irridu noqogħdu attenti li kull ħin quddiem l-screen fl-eċċessività tiegħu anke studju żejjed pereżempju, ħin twil ta' studju, ħin twil ta' xogħol, hemmhekk jista' jkollu riperkussjonijiet fuq is-saħħa fiżika tiegħek, allura jrid ikun hemm bilanċ. Bilanċ ta' ħin, jiġifieri t-tfal tagħna rridu kemm jista' jkun indaħlu fihom sens ta' kontroll ta' ħin u dak il-ħin ma jinqabiss. Issa jekk ikunx permezz ta' ċertu reward scheme, pereżempju, it-tfal tagħna marru tajjeb fl-iskola, marru tajjeb fl-eżamijiet u flok sija fil-ġurnata, satej fil-ġurnata, għalaqna daqsxejn għajnejna u għal darba bħala premju żgħir għax-xogħol li għamel l-iskola nagħtu sija oħra żejda. Imma noqogħdu attenti li ma tkunx xi ħaġa repetuta u ma tkunx xi ħaġa ta' kuljum għax nerġa' ngħid kapaċi jkun hemm riperkussjonijiet. U jiena nixtieq ukoll nagħmel enfasi fuq it-tfal, speċjalment dawn iż-żgħar 5 snin, 6 snin, għaliex qegħdin jaraw ċertu videos ukoll fejn juruhom il-ħajja kif qed inti li mhix il-veritiera. Għaliex jaraw ħafna pereżempju affarijiet ta' nis-sinjuri li għandhom kollox, li jista' jkollhom kollox, jistgħu jagħmlu li jridu daw, li jista' kollox jiġi ta' malajru bil-magics. Jiġifieri huma faċilment jirrelataw imbagħad ħajjithom mhux vera ma' dak il-personaġġ jew dik il-persuna li qegħdin jaraw virtwalment. Jiġifieri importanti ħafna li nagħmluhom dik id-distinzjoni mill-ħajja reali. Għaliex huma jidħlu qishom ġo dinja oħra. Ma nafx jekk tixtati messaġġ għax qegħdin jagħmlu l-sinja li l-ħin a dispożizzjoni tagħna diġà dan importanti li nagħtu messaġġ. Veronika napproċċi daqsxejn lill-ġenituri. Jekk iħossu l-bżonn li jkollhom daqsxejn ta' aktar informazzjoni jew ċertu pointers kif jistgħu jinteraġixxu aktar ma' tfal kif hux fattaj ċemplu fuq il-linja ta' support nazzjonali tagħna kif qed jidher fuq l-iskrin wieħed 777 u hemmhekk għandna aġenti mħarġa fejn tistgħu titkellmu magħhom u jtukom l-informazzjoni li tant illum il-ġurnata f'din id-dinja moderna u teknoloġika tant saru l-ikel il-bżonn tal-ġurnata. Ekku, grazzi ħafna Kejn. Nirringrazzjak ta' din l-informazzjoni importanti ħafna li kif qed int ikun hemm bilanċ bejn dak li nagħmlu ġvalu il-ħajja reali. Għaliex kultant verament nintilfu fuq daw l-imberkin tablets u mobiles tagħna f'ħajja u f'dinja li toħodna il-bot mir-realtà. Għandna se nkomplu għaddejjin bil-programm ibqgħu magħna.